Ippubblikata għal konsultazzjoni policy ġdida biex it-triq id-dejqa u l-biċċerija l-antika fil-Belt Valletta jiġu trasformati f'ħabb multikulturali ta' kreattività. Dan għandu jkun possibbli permezz ta' diversi attivitajiet ġodda u interventi fiżiċi. Iż-żona kollha tal-ħabb mistennija ssir waħda pedonali bil-parti mtarġa adattata għall-introduzzjoni ta' żona ambjentali. Il-bars u l-postijiet tal-mużika għandhom ikunu fiċ-ċentru bejn it-triq Santa Luċija u triq San Kristofru. Al kuntrarju postijiet għall-użu ta' tagħlim, ħwienet individwali, spazji għal wirjiet u akkomodazzjoni turistika għandu jkollhom post fis-sular ta' fuq f'binjiet fil-qalba taċ-ċentru jew lejn il-periferija tal-ħabb. Dan għaliex fil-waqt li tieħu konsiderazzjoni l-viżjoni tal-Gvern għal Belt Valletta 2018, il-policy għandha wkoll l-għan li tippromuovi t-tagħlim u l-prattika tal-kultura u snajjiet lokali. Il-proposta pubblikata l-konsultazzjoni mill-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar u l-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura għandha l-għan li jerġgħu jingħataw il-ħajja iż-żoni ta' triq id-dejqa u l-biċċerija l-antika fil-Belt Valletta. Magħha ġew ippubblikati linji gwida għad-disin tal-amara għat-triq id-dejqa li jinkoraġġixxu kwalità għolja ta' amara fuq barra għar-ristoranti u l-kafetteriji. Il-pjan għandu jwassal biex fil-waqt li jisbih l-ambjent titjieb is-sigurtà fi triq id-dejqa. It-triq id-dejqa hija waħda mill-idjeq toroq fil-kapitali tagħna li bilkemm tilħaq l-4 metri fil-wisa ftul ta' 660 metru. Il-biċċerija l-antika hija waħda mill-ewwel binjiet tal-Belt Valletta li mill-ewwel użu tagħha bħala biċċerija fl-1636 għaddiet minn ħafna bidliet. Ix-xahar li għadda l-awtorità kienet ippubblikat l-għanijiet li kellhom jiggwidaw il-formulazzjoni ta' din il-policy. L-awtorità issa qed tippubblika sottomissjonijiet li rċevit mill-pubbliku u mill-partijiet interessati. Il-pubbliku huwa mistieden jibgħat il-kummenti dwar din il-policy sa mhux aktar tard mill-ġimgħa 23 ta' Jannar 2015.